ħanorqot nibqa' mqajma tul il-lejl niskopri is-seħel fih infittex biss dak li hu sabiħ il-lejla idlam se nifhem dak il-ġmiel f'inqas tad-dar fantazija sir reali f'dan ħin maġija għall-bosta snin il-lejla ħanila noli mal-qamar nixtieq insir naf fejn kien mar il-lejla ħantella flimkien mal-kwiekel forsi qatt magħhom issieħeb il-lejla ġej nikteb ftit ċansa li nsib qiegħda waħdi f'dinja li donna raqdet mill-ġen tagħha waqfet il-lejla